Is-7 ta' Ġunju tal-1919 bħallum 104 snin, 4 Maltin Wenzu Dajer, Giuseppe Bajada, Manuel Attart u Carmelo Abela tilfu ħajjithom għal l-inġustizzi li kien qed isofri il-poplu Malti taħt il-ħakma Ingliża. Dakinhar tal-irvellijiet tas-7 Ġunju, Maltin minn kull qasam tas-soċjetà telgħu il-belt sabiex jagħtu l-appoġġ l-Assembleja Nazzjonali immexxija mit-tabib tar-ruħ Filippo Xiberras. L-Assembleja kellha tfassal kostituzzjoni ġdida biex imbagħad jgħadduha lill-Gvern Ingliż. F'dak iż-żmien il-Maltin ma kellhom l-ebda drittijiet politiċi minħabba li kienu ttieħdulhom qabel l-ewwel gwerra dinjija. Il-poplu Malti kien qed isofri minn diversi inġustizzji mhux biss politiċi iżda anke soċjali. Wara il-gwerra, dak iż-żmien imsejħa il-Gwerra l-Kbira, il-prezz tal-ħobż kien itripla u eluf spiċċaw bis-serzja mit-tarzna. Dakinhar tas-7 ta' Ġunju tal-1919 il-Maltin telgħu il-belt u hemmhekk is-soldati Ingliżi fetħu n-nar fuq il-folla. Il-Maltin attakkaw l-istamperija tal-gazzetta favur l-Ingliżi The Malta Daily Chronicle u attakkaw ukoll l-imħażen tal-qamħ fosthom dik ta' Kassar Torreġjani. Għal-ewwel darba wara iżjed minn 100 sena ta' ħakma Ingliża, il-Maltin uraw sentiment b'saħħtu kontra il-ħakma barranija. Sentej wara li l-Maltin xerdu demmhom, il-Gvern Ingliż ta' kostituzzjoni ġdida li fisser it-twelid tal-Parlament Malti. Dan kien l-ewwel pass biex snin wara Malta kisbet l-indipendenza, saret repubblika u imbagħad kisbet il-ħelsien